Hekk kif l-eqqel tax-xitwa tinsab magħna, il-Gvern ħabbar li lesta x-xogħol infrastrutturali fuq il-Proġett Nazzjonali għat-Taffija tal-Arar. Dan il-proġett b'investiment ta' 55 miljun euro parzjalment finanzjat mill-Unjoni Ewropea inkluda il-bini ta' 16 km ta' mini taħt l-art, buħut minnhom b'dijametru ta' 6 metru u nofs. Dawn il-mini mistennija jilqgħu fihom l-ilma tax-xita li se jinżamm għall-konservazzjoni biex bekk l-istess ilma jintuża bħala riżors. Hemm diversi lokaltajiet li fihom sar ix-xogħol infrastrutturali fosthom Birkirkara, l-Imsida, Ħal-Qormi, il-Marsa, Ħażabbar u Witilgħajn. L-akbar xogħol infrastrutturali sar bejn Birkirkara u l-Imsida b'mina taħt l-art li tlaħħaq tul ta' 11 km. Kif jispjega l-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Joe Mizzi, dan il-proġett kien imwiegħed li se jitlesta mill-amministrazzjoni preċedenti. Iżda x-xogħol tant kien waqa' lura li l-Gvern preżenti kien iltaqa' ma' sitwazzjoni fejn setgħu intilfu xi fondi Ewropej. B'sens ta' sodisfazzjon, il-Ministru Mizzi jisħaq li issa l-proġett lesta, iżda fi żmien li ġej mistennija jsiru studji u xogħol ieħor. Fil-fatt kien hemm ċertu areas ukoll aħna żidna ma' dan il-proġett, però aħna qed naraw li jista' nistudjaw ċertu areas oħra fejn wieħed jista' biex nintegraħ ma' dan il-proġett biex ukoll intaffu il-problemi tal-arar. Ifri għalkemm il-proġett huwa lest u nista' ngħid li se jtaffi ħafna il-problemi tal-arar, però aħna għadna nistudjaw ċertu areas oħra biex naraw kif nintegraw ma' dan il-proġett biex inkomplu naqsu il-problemi tal-arar.